ġismaġ pronta l-medja prox molest biex jisma lajta skandlu tisboq leħreġ gwaj tispiċċa mejjet ħaj anki jekk mill-qorti toħroġ ħieles ma nafx kif jitnaddaf dan it-tajn dejjem ħdimt u qatt ma fittixt glorja kont maħbub l-istinka għall-oħrajn min issa ser ngħix fl-infern mal-kotrankum bħal skart ma nerfas wiċċi mill-lar mhux biss id-dinjità kull kliem serenità l-impik ninsieħ ukoll għax min ser iżomm lix-xogħol min issa fejn sensi b'kemm bil-ħbib li ma basrux fil-qorti ma jemnux bis b'tama kbira fik missir jekk jien għadem f'dan il-moment ninsab taħħak med il-qarriq tefani f'dan ix-xbik u ħajti frak dal-waqt tintem min issa min issa mala fama bil-malizja kif spiċċajt il-vittma min dil-gidba tisraq ġieħ tassew messejt il-qieħ mulej taf li dassa li pjerrini dejjem ġust għal-membri ħdimt ħerqan omri red bl-eżempju rbaħt fiduċja soċjetà li qatt ma tobsorda min issa fejn sensi b'kemm il-ħbib li ma basrux fil-qorti ma jemnux bis b'tama kbira fik missir jekk jien għadem f'dan il-moment ninsab taħħak met il-qarriq efani f'dan ix-xbik u ħajti frak dal-waqt tintem min issa min issa